Kif diġà kien żvela Net News tul il-jum komplew il-laqgħat li qed imexxi l-President tar-Repubblika Vella ma' numru ta' Deputati Parlamentari. Proċess li beda wara li l-ħamis id-deputati u Claudette Buttigieg marru għand il-President bil-proposta li qed issir minn grupp ta' membri parlamentari sabiex Adrian Delija jitneħħa minn kap tal-Oppożizzjoni. Il-membri tal-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista li vvotaw biex jisfiduċjaw lil kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija ikkonfermaw li qablu b'mod unanimu fuq isem Therese Komodini Kakija li għandha tinħatar kap tal-Oppożizzjoni. Fi stqarrija deputati qed jgħidu wkoll li Adrian Delija għandu jwarrab. Dawn it-19 il-deputat qalu li 3 snin ilu Adrian Delija ingħata l-mandat li jmexxi l-Partit Nazzjonalista, isaħħaħ l-istrutturi tiegħu, ikun oppożizzjoni b'saħħitha u kredibbli u jkun preparat biex jerbaħ l-elezzjonijiet. Iżda sostnew li minn dan kollu ma sar xejn u għalhekk qed jinsistu li l-kap tal-Partit Nazzjonalista għandu jerfa' responsabilità billi jwarrab minn kap tal-Oppożizzjoni. It-19 il-membru tal-Grupp Parlamentari dikjaraw li ma għandhom fiduċja f'Adrian Delija bħala kap tal-Oppożizzjoni.